Għal-sen oħra se jkun qed jingħata bidu għat-12 edizzjoni ta' Betlem Fajn Sielem. Preseppju ħaj mifrux fuq medda ta' 25,000 metru kwadru li joffri esperjenza unika li ddur mal-istorja ta' twelid ta' Ġesu bambin. Dan il-preseppju huwa mdawwar beliq li għal dan iż-żmien ta' festi jinbidlu f'Betlem ta' 2000 sena ilu. Din l-attività tinvolvi mixja ta' madwar 30 minuta għal min jażel iżura u jara l-attrazzjonijiet li joffru esperjenza unika b'ħasnin preċedenti. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri stqar kif din hija opportunità ta' deb biex jiżdied it-turizmu f'Għawdex. U propju dan din l-attività ser tkun qiegħda miftuħa seba darbit tul dawn il-jiem ta' festa, però aktar minn hekk dan kollu jingħaqad imbagħad mal-kullana ta' attivitajiet xejn anqas minn mit tanzi attività li propju qegħdin isiru madwar il-gżira uċija tul dawn il-ħames ġimgħat sħaħ, kif ukoll it-tiżjin estensiv li anke din is-sena naħseb huwa wieħed mill-aħjar li għandna wkoll madwar it-toroq u l-postijiet ġewwa Għawdex. Minħabba ċirkostanzi tal-pandemija, din l-edizzjoni se tkun differenti mis-soltu, għalhekk il-viżitaturi għandhom jibbukjaw online u jippreżentaw iċ-ċertifikat tal-vaċċin madħul. It-tfal ta' taħt it-12-il sena m'hemmx għal fejn jippreżentaw il-vaċċin iżda xorta huma mitluba jibbukjaw minn qabel.